nilqakom għal programm ieħor politiko. Illejla ġewwa l-istudio miegħi nilqa' lill-ġurnalist indipendenti Gerald Fenak, nirringrazzjak tal-qajt l-istadina tagħna. Gerald, mela, għajdilna xi ħaġa fuqek qabel nibdew għad-domandi. Le, jiena ġurnalistu, ili għal dal-aħħar 20 sena, kont diversi gazzetti, f'diversi media għal ħafna snin. Pero dal-aħħar ġifiri il-indipendenti dal-aħħar 5-6 snin ġifiri. Ovvjament, ħafna nies jafuni mill-situazzjoni tal-Covid għaliex kont persuna nagħti informazzjoni qabel ma kienet toħroġ fil-gazzetti, ħafna ovvjament wieħed ikollu s-sorsi tiegħu u jista' jinforma lill-pubbliku kif suppost. U ovvjament issa anki minn żmien il-Covid law li ovvjament issa ma tix daqshekk fuq kulħadd għalkemm dal-aħħar qegħdin naraw ukoll xi stejjer li qed jimbtu anke fuq kwistjonijiet li qed isiru fiċ-Ċina. Dal-aħħar qisu sena kont ħafna f'aħbarijiet, ġifieri, u nippratika dak li jgħidu citizen journalism. Fis-sens intagħti vuċi lill-pubbliku. Ħafna drabi fimt il-ġurnalist jikteb l-istorja u toħroġ hemm u tittaqra, imma bis-social media tista' tkun iktar interattiv, fimt? Allora jkollok isu network ta' nies jibqgħu jikkuntattjawk tuk informazzjoni. Pereżempju, sitwazzjoni li kienet interessanti kienet tal-taqtuħ tad-dawl. Fejn hemmhekk jiena kont qed ninforma lil kulħadd bażikament x'kienet jiġri, imma kif kont qed inġib l-informazzjoni għax kulħadd beda jibgħat li fejn kien hemm il-power cuts. U allura n-nies bdew isegwu x'qed isir. Jgħidu isma' tiġri hekk qed jiġri. U hemmhekk ukoll ġifieri anke f'kwistjonijiet politiċi wkoll jista' jkun ukoll. Wieħed jipprattika din il-forma ta' ġurnaliżmu fimt li inti ikollok in-netwerk tiegħek, kun netwerk b'saħħtu ikollok informers kollimkien. U jinformak x'qed jiġu inti tkun tista' tagħti l-aħbar speċi anke qabel media stabbilita. Li qed tgħid inti punt interessanti ħafna. Taħseb li hawn ħafna nuqqas ta' dat tip ta' ġurnaliżmu Malta li donnu għandna kemm trid media houses, però kolli jisom mhux qishom fil-verità jkollhom l-aġenda ssetjata tagħhom u jirrapportaw dak li jgħidu eżempju l-ministri jew jagħmlu copy u paste mill-media ta' barra u l-nies kważi jekk il-isnu leħenhom bil-kemm ma jaqbdu xjajruhom l-ispeċi miżinformazzjoni u hekk. Fimni, għaw Malta li dejjem kienet ta' għandek propaganda maċin qawwija tal-gvern, kull gvern ta' ġifieri fil-ġurnata però taħt dal-gvern rajnija qawwija ġifieri anke intimidazzjoni. Jien nista' ngħid ukoll ġifieri bla tlaqli għax kulħadd jaf li fi żmien il-Covid jien kienu batu għalija il-pulizija ġifieri u dawn nisatej jinterrogawni fuq qed nagħmel bil-paġna għalfejn qed tagħmel dan inti jekk qed tallarma n-nies u dawn l-affarijiet ġifieri da żgur ġi kien hemm xi ministru li ġifieri tom l-ordni lill-pulizija biex jagħmlu. Però to be fair ġifieri kienu all right u firmajt statement u hekk. Imma mbagħad minn dak iż-żmien qatt ma dana. Ovvjament kull media għandhom l-aġenda tagħhom u hekk hemm għandek media li hija pjuttost liberali, bħal pereżempju jiena fl-Avin Malta u xi websites oħrajn li jippromotjaw ċertu valuri, ċertu idejat. Mbagħad għandek il-media kontrollata mill-gvern u ovvjament il-stazzjon politiku u anki nistgħu ngħidu il-PBS nazzjonali huwa prattikament huwa l-mouthpiece tal-gvern. Mbagħad għandek l-oppożizzjoni bil-medja tagħha u mbagħad għandek dawk li suppost huma l-English language media li ta' parsi huma indipendenti, huma indipendenti xejn ġifieri anki ċertu ġurnali li nistgħu naraw ikollhom aġenda favur il-gvern ġifieri wkoll. Ma tkunx daqshekk qawwija daqs il-political state. Mhux hekk ikun però tkun sotti l-param tkun. Min qed jaqra between the lines jista' jaqra dik. Nerġgħu mmorru daqsxejn allura għall-Covid kif qed tajjeb inti għalkemm ilek fuq 20 sena fil-ġurnaliżmu. Qishom in-nies għalmenu l-maġġoranza tan-nies li forsi ma kinux jaqraw ġurnali u hekk saru jafuk waqt l-imbirka pandemija li kellna tal-Covid. Inti nista' ngħid li kont l-unika wieħed li kont tagħti ħafna dettalji apart il-figuri għax ħafna nies kienu jisom qogħdu qed jistennew it-tombola filgħodu li għandna 10-20 mija
jew whatever. Però kont tidħol f'ħafna dettalji inti li ma konniex narawh fil-website eżempju tas-saħħa, kont meta ovvjament kienet possibbli li jkun hemm l-informazzjoni, kont iġib mill-websites tal-ħu kemm qed imutu nies li etajiet, kemm ikollhom ġili conditions. Però meta donnu rawda li qed tagħmel da xogħol inti li jiena nemmen li kellha tagħmlu jew l-awtorità tas-saħħa jew naħseb anke ġurnali suppost indipendenti, ma kinux qed jagħmlu kont qed tagħmlu inti. Però kif qed inti apparti li ġejt volti li arrestat għal satej speċi interrogat għal satejn li naħseb jum ma kellux għalfej ovvjament ikollok għax fl-aħħar mill-aħħar għandek dritt tesprimi l-opinjoni tiegħek. Inti kont tagħti ħafna informazzjoni li kienet korretta fil-verità, ġielu kienu jgħidu meta jsibulek żball. Tara x'qal ħażin, però da żball kulħadd jagħmlu man, u inti l-verità raġel biżejjed li ġieli skużajt ruħek meta jkun hemm informazzjoni forsi mhux korretta dak, għalfejn taħseb imma li speċi bdew kważi jibżgħu minnek daw. Le, fimni, forsi huma jaraw li jekk inti pereżempju tagħti f'wis informazzjoni lill pubbliku isek tkun qed takkawża allarm, ġifieri dik hija l-iskuża. Fanti anke kienu ikollok ċertu trolls joqogħdu hemm l-istess kelma dejjem l-istess. Tallarma n-nies, għaliex tagħtihom tard, u n-nies ma rqdux bl-ansjetà tal-ħafna kommedji insomma. Imma drajnija ġifieri. Le, l-informazzjoni ġifieri jinkelli sorsi tajbin. Sorsi anki professjonali, ġifieri nies esperti fil-qasam, professuri, li kienu jgħinuni bil-istħarriġ tiegħi, ġifieri kienu jaraw li l-paġna tiegħi popolari segwa ħafna nies, u konna nagħmlu graphs ġifieri very detailed, u n-nies ovvjament taħogos b'dok l-affarijiet u huma dettaljat immens ġifieri. Suppost kellna xi statistician imma li kien joħroġ xi ħaġa fl-Independent minn għalija mhux se nsemmi ismijiet għax bħalissa fuq fon kulħadd. Ġifieri, u jien bażikament dak li kont qed nagħmlu. Bħalma jagħmel kull ġurnalist, inti ġurnalist ma tistax tkun espert f'kollox. Inti meta tinvestiga xi ħaġa, titkellem mal-esperti ju. Mhux hekk, mbagħad ovvjament. U mbagħad tagħmel id-dejja. U inti kważi għax ovvjament konna nafu x'kienet jiġri l-speċi dak kien hemm qisu guideline bil-forsi timxi miegħu meta taf il-ferja tal-mediċina kulħadd jalaħħab bil-mod tiegħu anke l-professjonisti ġieli, ovvjament ukoll hemm affarijiet standard imma fil-verità ma setgħux jitkellmu. Ħafna Le kien hemm ħafna dan fuq in-numri ġifieri, kien hemm anki kienu b'xi mod jippruvaw jagħmlu fejn inġibu n-numri u s-sorsi, għarret kienu jħorġu iktar tard. Maħna kienu konna informazzjoni. Fil-verità billi joħroġ satej qabel, hemmhekk qegħdin in-numri. Għal-bidu ġifieri kien anke ma pereżempju fil-bidu net ġifieri anke meta tiftakar imbagħad għamlu żmien kien hemm xi ftit numri. U mbagħad kienu f'Ġulaj kien waqaf kollox. U mbagħad kien hemm xi parti u kien hemm daw. Jien kont ħabbarta qabel kulħadd tal-parti li kienu sabu 14-il każ u qed ngħidlek ġifieri sa teddit kelli ġifieri ċemplu anonimi. U mbagħad minn dakinhar fil-verità baqgħu tilajn. Jien fil-fatt il-mobile qiegħed minn numri ġifieri ma nkunx nafu morru missed call jien għadni sallu. Għax kienu jqogħdu jċemplu x'bin u nirrispondi u jibdew jajruk u affarijiet ġifieri serjissimi ġifieri anke darba mill-trapport il-pulizija ġifieri. Ġifieri xi kultant eżatt meta tkun inti daqshekk fil-fama u da tittoqgħod attent għax kun hemm il-bambini iduru għalik. Mbagħad ovvjament anke pereżempju kien hemm każ ġo skola u għall-ewwel qashom l-awtoritajiet jaħbuh, fimt? Inkun rixtu daw, insomma. Imma mbagħad eventwalment meta qadet il-biċċa u bdew joħorġu numri regolari, kien hemm każijiet regolari. Da kull ma kienu nagħmlu kif kienu jagħmlu pajjiżi oħra. Ħadd kien ħabbarhom in-numri b'mod uffiċjali u daw. Le, ma donnu hawnhekk kollox kultant irridu nagħmlu bi kbir. Dak iż-żmien kien hemm xi affarijiet li ma kont ċett taqbel kif kienu qed imexxu l-awtoritajiet. Tipo eżempju, jien niftakar każijiet meta kien hemm dak li ġieli kien hemm elf, minn għalija lej Diċembru kien jew Jannar. Sentejlu, mbagħad għadna li qalu li ħajal u kważi kollox prattikament, però mbagħad fl-istess ħin il-gażinu ħalleħ miftuħ. Voldi li kien hemm naqra qisu għall-argument jiena u ommi ma nistgħux immorru niklu ġo restorant fuq l-istess media, l-istess babil,
Imma mbagħad affarijiet oħra baqgħu kien hemm naqra Fem, jiena mhux biex nkun supportive daqshekk, imma kienet sitwazzjoni li su kienet ġrida u għaddin. fil-bidu, ovvjament mhux qed ngħid għall-bidu għax il-bidu tifhimha. Ħankun onest, ġifieri ma naħsibx li mexxew ħażin l-awtoritajiet fis-sitwazzjoni, ġifieri. All right, forsi x'kien hemm ċertu affarijiet li setgħu forsi għamluha maħeb, esempio tal-kazino waħda minnu. Ma b'xi mod dawn ġifieri l-ekonomija tieħu ħitt enormi hu. Aħna tinsix pajjiż niddependu fuq it-turiżmu, ġifieri waqajna. Le, mhux jekk li ma kienx hemm naqra minn fejn naħseb jaħarqu all and l-flus. all, ġifieri ma mexxejniex ħażin ġifieri bħala pandemija. Naħseb konna waħed mill-aħjar pajjiżi. To be fair. Issa, illum li għadda daqsxejn żmien mhux ħażin u donnu samiet għaddi tal-Covid. Taħseb li d-dinja overall eżaġerata di bħala marda u temmen li l-vaċċin fl-aħħar mill-aħħar solva l-problema ġda fil-verità xorta baqgħu jmordu n-nies jidħlu l-isptar imutu għal ċertu żmien u għadhom imutu għax inti wkoll bqajt għal ċertu żmien ta' bdejt wara li donna. Numri għadhom joħorġu ta' ġifieri ma jmadniex nirrapportom ngħidlek. U li kien hemm ukoll interess kbir bħalma ma naħseb sar ikun hawn dejjem fid-dinja fil-finanzi tal-kumpaniji tal-farmaceutika. Għax da fil-verità obbligaw kważi li n-nies kollha jeħduhom. Tritu matriċ. Ftit irnexxilhom jiskapulawha. Dawn huma kartels u l-kumpanija tal-farmaceutika u ġifieri daw għamlu miljuni kbar. Issa ma nafx pereżempju daw tal-AstraZeneca ma nafx isom AstraZeneca sparixxew naf li l-Ingilterra tifittxuhom għal xi dan. U l-Moderna wkoll għandekun kien il-Johnson ismin għalija wkoll. Johnson għandekun ma kien dik qas kienet suċċess u kienet wanġeb. U l-Pfizer u l-uniku waħda naħseb li dik ovvjament hemm id-dokument ta' kif inxtraw il-vaċċini. Hemm kontroversja kbira. Von der Leyen hemm l-SMS ma' CEO tal-Pfizer voldri ma naħsibx fil-verità jagħmlu ġieħjiena trasparenza laqqas għax. Fimni dana huma affarijiet li jinvolvu flus enormi u biljuni ta' flus kbar. Biljuni ġifieri. U ovvjament ikun hemm affarijiet imma aħna ma nistax inkunu nafu, ġifieri anke jekk wieħed jipprova jinvestiga nimmaġina li jkollu problema. Jew qed ikollok accident x'imkien. Ma tantx nista' nikkummenta fuq ġifieri m'iniex kompetenti fuq jekk esaġerat daqshekk. Għaliex kif qed ngħidu kienet issa l-ewwel darba issa forsi kien hemm pandemija simili fil-1918 u xekk, imma dak iż-żmien ma kienx hemm il-medja li hawn. Le, mhux hekk. Ma nafx kif kienu trattaw eżatt, però ovvjament kien hemm miljuni li mietu wkoll. Le, dak iż-żmien iva. Il-vaksin dibattibbli hu ġifieri smajna ħafna każijiet kif konna nitkellmu qabel ukoll in-nies li kellhom problemi u anke mietu jista' jkun bil-da, ġifieri, però naħseb all in all ippreventjat naħseb iktar spread il-vaksin ġifieri. Però tal eżempju mbagħad li jista' jkun ħabba li ffokajna fuq il-Covid biss. U mart iktar serju ġim warrab donnu nista' bħal kanser eżempju ma tistax tidħol għat-trattamenti u hekk ovvjament il-kanser joqtlok iktar mill. Kien hemm ħafna hekk excess deaths jew u fil-fatt excess deaths minn marti ieħor u x'hekk mhux hekk. Ma da ovvjament meta tkun f'nofs pandemija u ikun hemm ċertu deċiżjonijiet li tittieħu. Le, sfortunatament ovvjament naqbel miegħek li f'dak il-lat ġifieri ħafna nies forsi ma marrux għat-treatment u ovvjament. Mhux hekk kien hemm qalbu forsi. Ma nafux però statistika ġifieri qatt ma. Le għax jisu xorta kollox baqa' moħbi anke Malta aħna naħseb bħalma ġġib id-dejt inti u nara jiena jekk ma taraħħomx minn tal-Eurostat jew xi ħaġa. Isom ma joħorġux daw li hawn l-excess dates. Jien ġifieri ħafna mid-dejta mill-Eurostat inġibuha ta' ġifieri jiena subscribe magħhom u nġib ħafna dejta minn hemm. Anke pereżempju kif jirrapportaw ngħidlek illum ħarġu pereżempju l-istatistika tal-GDP u tal-inflation u hekk. Ħafna darba ma jkunx irrapportati sewwa fil-gazzetti għax jawġuhom kif iridu. Kif iridu skont kif jaqbel. Eżatt, ġifieri ma inti pereżempju l-istatistika jkun tara inti u tara qabel ma toħroġ tibda tinduna d-differenzi ġifieri. Ġifieri ħafna nies jaraw fil-gazzetti ma jkunux veri. Le għax ma jsibux imbagħad vera s-sors li tkun. Inti tkollok is-sors hu. Inkella ma tistax tqabbelu fil-verità. Issa jidher ukoll isa kultant qed tinħeba fil-medja u kultant jitfgħu xi ħaġa fuqha.
li jidher li fiċ-Ċina hemm xi forma ta' marda ġdida li qis iktar qed tattakka tfal lid-darba. Il-white lung disease. Pero għalu, xaħat tal-ħu għandukun għalu li mish kawza tal-arma l-issa, skont id-data li għandhom għalu. Kienu għalunna fil-Covid. Xaħġa normali, ġifiri. Minħabba l-fat li ħarġu minn restrictions u għek. Għaxum bad ovvjament. Pero mill-li jider numri enormi, ġifiri, ta' Mart, ġifiri. U mela li għan Franza u għol xaħġu. Issa xaħġa, u għank l-Amerika, ġifiri, kienem xie senaturi talbu għal travel ban miċ-Ċina, reġaw, ġifiri. Istra. U anki l-Ingilterra hemm moviment biex ikun hemm ċertu restrictions għal travel ġejjin miċ-Ċina. Wieħed irid jara u ġifieri. Għax irid jien rridu niżnu kollox għax fil-verità naħseb l-ekonomija ma tiflaħx iktar daqqiet. Mhux hekk kif inni. Folderi. Wieħed irid jara x'inhuma il-konsegwenzi, il-pros and cons, ġifieri. Jekk hija contained hemmhekk. Le, mhux hekk. Naqlbu daqsxejn għax-xena lokali, u għak naħseb għandna x'ingħidu kemm irridu kieku. U għafat li speċi għaw ħafna tgergir fil-pajis fuq kull issue. U speċi da mux jett nejdu jena, il-bieraħ minn għalija u kol ħarġet l-istatistika u kol mill-Europa li għaw 85% tal-poplu li mux jara l-speċi laħan kunu aħjar, li naħseb hija allarmanti jen, għal-kem il-Prim Ministru għal dawk il-figuri u maħżjena, speċi jisu da faħħek. Inti, li tintaqa' man nies ullum bnejt network ta' nies u naħseb huwa importanti li ħafna minnhom ikunu ċittadini li fl-aħħar mill-aħħar dawn qed jgħixu r-realtà ta' fejn jaħdmu li forsi l-paga mhix isservihom, li forsi ma qdewx minn xi dipartiment tal-gvern, inti li b'mod tista' tgħid ta' kuljum tikkomunika ma' daw it-tip ta' nies. X'taħseb huwa l-verità li qed jiġri? Għandna problemi speċi fil-pajjiż għax donnu hekk tasma' super u għandu hekk donnu kollox miexi fuq ir-robini. Imma għaw ħafna problemi fil-pajis u il-problema numru 1 naħseb li il-pajis għawis nis fih, ġifiri. Overpopulation. Overpopulation. Fil-fat jina u ġej minn għawak reġa San Juan. Triq kullum kien dranaċ, jireġ folderi mux il-axħa. Le, ġifiri għawis nis fil-pajis. Għax għandek ekonomija bbażata fuq il-kwantità u ġifiri inti għandek ekonomija bbażata fuq il-konsum. Allora għaw ħafna ħaddima barranin ġifiri dik hija xi ħaġa. Ovvjament kieku għaw l-ekonomija li għaw illum minna ħaddima barranin ma taħdimx l-ekonomija. Le dak huwa fatt. Rridu nibdlu l-modell bil-mod. Ma tista' minn issa ma tista' tibdlu l-modell ta' Jam bħalek, jow bil-mod. ċertu partiti qed jgħidu li ħajbidlu l-modell, imma kif ħadbidlu l-modell? Għadu jgħidu fuq industriji ġodda, x'inhu modell industriji ġodda? U għandix il-workforce training għal-jom, inti jekk titkellem fuq l-edukazzjoni niżel. Jiena ġifieri bħala parentesi naħdem ħafna fil-fintech bħala ġurnalist f'daw l-affarijiet ta' blockchain u hekk. Jien niftakara tal-Blockchain Island, jien kont bdejt qabel ma beda l-gvern ta' ġifieri fuq ġifieri promoti hawnhekk. Ma kienet okkażjoni tajba biex niddiversifikaw l-ekonomija, x'konna nġibu ħafna kompaniji li ma jirrikedjux ħafna labor. Għandek nies speċjalizzati ġifieri u li jitħallsu ħafna. Ħallu miljuni. Eżatt, għax huma jikkonsmaw ħafna aktar ma mhux. Però mbagħad li ġara li krolla kollox għax tlifna ċans ġifieri. Għax issa tisemmu l-metaverse u l-AI. Dak mhux l-istess ħaġa. Jekk inti m'għandekx nies it-trenjati għalihom, x'ħad tagħmel? U huma ġast huma bbażati fuq labor intensive economies, ġifieri. Hawn Malta ġiex affarijiet, turizmu construction. Hekk biss, ġifieri. Ovvjament imbagħad l-affarijiet li huma nċillari magħhom bħal pereżempju il-cleaning, ovvjament għax il-lokal. Mhux hekk jifħu forsi restaurants u dawn l-affarijiet. Il-catering, turizmu jaqaf. Kolla labor intensive. Ġifieri, ma kif ħatibdel l-ekonomija? Però xi dal-pajjiż. Ħatalaq skużi mit-restorant? Le, mhux hekk, però jekk ħajibqgħu ġejjin in-nies. Għax ġieli jargumentaw eżempju u jkun hemm il-protesti u sa ċertu punt jien naqbel magħhom li ma rridux iktar flets u ma rridux hekk, però hekk ħanibnu bdiet tip ta' ekonomija. Bil-fors tibda flets. Ma tistax ma tibniex. Anzi hawn għawija sa fil-construction, ġifieri hawn. Ġifieri issa s-sena ndaħaw kriżi kbira, ġifieri din nista' nħabbru qabel kulħadd li tant hawn kriżi fil-bini, ġifieri fin-new builds u fil-kon. Għax tant kemm huwa ħaj jikrolla, ġifieri mod ibiegħu assolutament xejn, ġifieri xejn mod jinbih.
Għax tajb ngħidu konvenji u kontratti Le, differenti. mux għax huma jek, jgħidu u ma jgħidu l-konvenju. zidu l-konvenju, dik Dejjem oħra. it-tawwal. Manipulation ta' data. Il-konvenji ħafna minnhom li jiżdiedu dak kunu extensions. Mhux hekk. Ma jkunx new konvenju. Mhux hekk. Għalhekk ġifieri Kemm tritaw minnhom. Fimt? Ħafna minnhom dak mhux jitqatituhom, mhux jitqatituhom bank loan ħafna minnhom. Allura sales they are dropping, fimt? Għazgur, wasalna. Ġifieri dik hija, u mbagħad inti għax saqsejtni jekk hawnx sejjer ħażin. Il-problema tal-prezzijiet hu. Ħafna l-biċċa kbira tan-nies mhux inbilli ġew b'diżieda redi 12 euro fil-ġimgħa kemm. Le, mhux hekk Mela għalkemm inti- ħadħallem 12 euro fil-ġimgħa. Ma xejn. 12 euro fil-ġimgħa għas servik biex tixtri ġiex pakketti jinnaf. Ilma. Il-ma jew forsi per eżempju jinnaf xi pakkett ta' frozen food per eżempju jew hekk. Daw ħafna affarijiet, per eżempju jinnaf pakket ta' chicken wings, kien per eżempju 350, issa l-lum sar 6 euros. Mhux hekk anke iktar. Da, irdoppjaw ħafna minnhom. Ma rdoppjawx ovvjament. Eżatt, ġifieri da. Inti jekk qabel kontom fuq 150 euro fil-ġimgħa familja, l-lum qed jonfqu 250. Mhux hekk, u pagi ftit. Baqgħu fejkienu. Fejkienu. Ovvjament inti jekk tieħu żieda żgħira, ħateħel f'tax band iktar, ħatibla iktar taxxa. Tispiċċa toħod, Tispiċċa ma toħodix, le fil-fatt ħafna bela. Eżatt. Inti tittati iż-żidiet irridu jkunu għax aħna fimt inti pereżempju daw il-ħafna ħaddiema daw fil-cleaners u daw kollha minimum wage. Ma ħażux taxxa, jew ftit. Eżatt, minimum wage da jekk pereżempju issa kellna di redikolaġni oħra taż-żieda fil-minimum wage. Kemm? 2 euro fil-ġimgħa. ċuċata ħodderi. Di tagħmel differenza lil daw li jgħixu. U issa għandna l-kwistjoni għall-kwistjoni tal-kirjiet ukoll li għolew ukoll ġifieri. Tal-kirjietek fuq ħansaqsik xi ħaġa ta' malaj. Il-gvern donnu għadda liġi jew qed jippjana biex jgħaddi għax naħseb jiena l-planning l-iktar ħaġa problema l-awġu dal-pajjiż ukoll li da qal li jistgħu joqogħdu 6 minn nies ġo flat, dar, villa ma speċifikaw xejn. Sa 6. Voldri inti fil-verità jekk ġo one bedroom titfa' 6 minn nies daw ħajkunu ħażin. Le, jien naħseb huma naħseb ma speċifikawx. Pereżempju, jien naħseb għal 6 minn nies qed jgħidu għal xi post 3 bedroom pereżempju. Age dwelling. Maximum ġifieri mbagħad ovvjament jekk one bedroom Ma tista' titfa' 6 fi ħaġa ta' 6 tista' Jien nispjera almenu. Naħseb irid ikun hemm kjarifika dwar. Kjarifika dwar. Imma jien naħseb pereżempju tkun pereżempju post 3 bedroom naħseb 6 l-iktar tista' tagħmel fih. Le, jekk one bedroom. Ma mbagħad pereżempju għandek l-argument ikollok dar kbira berba bedrooms li teħel 12 li tista' tdaħħal 20 ruħ pereżempju. Ma nafx, ġifieri naħseb xi knee-jerk reaction oħra tal-gvern. Naħseb jien hawn peress li ovvjament in-nisa tigergru għax kien hemm pereżempju min konna rajna xi każ, ma nafx kemm kien vera, ġifieri xi kultant niddubita ta' bħal dak il-każ li rajna dak il-video tal-McDonald's tal-borsa. Kultant. Jien naħseb dawk li jagħmlu hekk, jagħmlu xena, jkunu miftehmin mal-da biex jagħmlu daqqa xena biex All likes jafu jtallawlek il-flus. Eżatt, ma tixtieħu kollox bis-serjetà. Fejn kienu qed daħlu 40 ruħ għandek kun ġo fl-flat. Taslima x'imkien taslima. Bat għandu kun investigaw ma kienx tiegħu, ma nafx ma kienx jaw da xi ġifieri, kien tiegħu u ma kienx jaf kien li qed jikrih. Ġifieri affarijiet strambi uġi. Li dik. Taħseb li f'dan kollu li qed naraw semmejna xi affarijiet u forsi nkomplu nsemmu iktar. Similaritajiet illum fil-gvern tal-Labor ta' Roberta Biela mal kienet jiġġielu Gonzi PN, jien niftakar fi żmien Gonzi PN. Ukoll kienet ikun hawn ħafna tgergir tal-linja niftakru kien hemm dik il-podina tal-arriva. Però kultant meta tgħid isma' konna ngergru fuq dik u tara xew illum naħseb qegħdin ħafnar. Tara eżempju ukoll fil-verità Gonzi PN kellu problema ta' kien qala di joferu kienu minn għalija r-rekordjaw li m'għandux nies ta' stoffa mdawrin miegħu. Taħseb li llum il-Labor għandu l-istess problema. Li nista' stoffa m'hemmx fil-verità qed naraw ħafna podini f'ħafna ministeri, speċjalment tat-toroq u traffiku. Ifimni as such, ifimni nista' stoffa, ifimni nistax noqgħod nikkritika personali, imma jiena. Le, ma ma nsemmu smiet. Fl-opinjoni tiegħi il-kabinet kollu inkompetenti, jiġifieri. U mbagħad għandna ħafna ministri mingħajr ma nsemmi smiet imma tafu għal min qed ngħid.
ħafna buzzwords u ħafna glamorous, appearance glamorous. Fuq il-TikTok. Mbagħad niġu għas-sustanza ħafna. Mu joħroġ xejn. Ma dik hija naħseb problema fid-dinja kollha u l-politiċi huma kollha. Puppets illum jisom. Illum il-big business imexxiju. Ma vele, il-pajjiż qiegħed fi kriżi, qiegħed fi kriżi kbira ta' leadership. U mawx. U tara jisa fuq iż-żewġ naħat ukoll. Għax dik naħseb l-ikbar waħda mill-ikbar problema bla dubju, iż-żewġ naħat huma batuti u ġifieri l-oppożizzjoni. Ma tantx toffri idea ġodda kif konna ngħidu tal-metaverse pereżempju, niftakar il-kap tal-oppożizzjoni kien semma l-metaverse fil-kampanja elettorali ta' 22 u għal ħanġibu 10 setturi ekonomiċi ġodda tiftakar. Kif ħaġġib il-metaverse minn għandek workforce training da ġifiri għet jgħidu joħolqu per eżempju cluster ta' kumpaniji AI companies fint kolla jgħamlu xaħġa għaw mux AI insomma għaw meta s-sallom il-metaverse spiċċat ta' ma il-klim ħad differenti li jintu ġifiri inti kollok programmers ma t-ċerta asl università ma jgħalmu daw l-affarijiet għalek għak mandak ġifiri da t-porta nis minn barra u t-tisib nis li investu, angel investors investu f'da tip ta' kumpaniji. Ġividi, pratikament. Ejsu kolħat, pax. Ma tistax jissiru, pratikament. Teoretikament sabiħa, ideja ta' le, mux jek. Ma pratikament ma tistax jissiru. Kif ħatam ħadda l-ekonomija kollha, x'ħatam il-bjom tal-kontratturi? Għandhom eluf ta' ħaddiema daw, u daw il-kumpaniji tal-cleaning, u daw il-kumpaniji tal-property services, daw għandhom armata ta' nies magħhom. Jien nemmen li biex tinbidel għandna 15 il-carers ġifieri il-carers da ara kemm hawn faqsu old people's homes kemm alla ħalaqgħu. L-isptar. U nies iżommu barra magħhom biex jieħdu il-ġenituri u whatever. Eżatt, ġifieri dan għandek armata enormi. Naħloqna problema u ovvjament biex tissolva. Jekk minix ser żballu 115,000 għandna foreign workers. Foreign workers dejjem xqalu jiena ngħid li hawn ħafna iktar għajmin mill-figuri. Jiena mill-ftit figuri għax tinġi nikkalkola l-population, ġifieri uffiċjali għadha xi 600,000 bħalissa. Però daw l-affarijiet li mhumiex qed jidhru ġifieri naħseb qiegħda viċin 800,000. Le jien naħseb bħala wkoll u kull ma Però jien nistax nissostanzjaw. Le, però jien naħseb hemm ta' biex tissustanzja għax da qalu uffiċjali li hawn 55,000 kontratti ta' kirjiet reġistrati. Ma daw li huma reġistrati, ħafna mhux reġistrati. Ma dak toħodhom b'5-6 min jiġġo fihom daw diġà jammontaw għal 300,000. Għażla volderi għandek 3 bedrooms djar. Pero għandek minnhom li huma nis lokali, ġifieri. Però l-Maltin jisom ma tantx fil-kirja. Ma jnadu għandek 10% minnhom. U 90%. Xi ħaġa hekk ġifieri. Għandek volderi xorta da għandek kważi 50,000 kirja reġistrata. U bil-mod il-mod ħafna minnhom daw qed jonqsu wkoll, ġifieri. Ejja, le naħseb jisu għaw. Le il-home ownership qed jibda ħajja. Żgur, dik hija problema wkoll. Ma jibqgħux jaffordjaw, fimt? Le, u dik mhux nimmaġina hija żgur problema għax inti għandek anka żgħażagħ qed jidilqu. Pereżempju għandek social housing ukoll. Għadhom ma qasmux jidhirli la f'għaxar snin għadhom ma qasmux appartamenti. Le, daw xied, hemm għadu l-elezzjoni. Kollu jgħidu li qed jibnu flettijiet, ġifieri hemm l-imsida, s-siġġie u kemm. Ejju, ilhom hemm. Hemm eluf ta' flettijiet. Naħseb daqt jimmuffaw. Imma ħadd ma ħaċċavetta u ndikun ġdid. Jiena ma nafx ukoll laqqas li dejjem jgħidu. Dik kriżi oħra, għax da għandek ħafna nies li ma jaffordjawx postijiet at commercial rates. Daw in-nies kollha li jaħdmu ħafna nis jaħdmu mhux minimum wage u ftit iktar, ġifieri. Le ngħidu ta' €1,000 €1,000 ja kirja llum. Volderi. Ġifieri da impossibbli jaffordjaw familja qegħdin €2,000 wara t-taxxa u jkollhom pereżempju xi xi tfal. Ma jaffordjawx ċertament jgħixu. U li semmejt inti wkoll li hawn kriżi tipo fil-bejħ tal-bini. Għax forsi tajjeb ngħidu għax ħafna jgħidu €1,000 hija ħafna. Però hekk tixxi post €250,000 li huwa l-prezzijiet tas-suq fil-verità. U krejtu €1,000 post, da bil-kemm qed titik 5%. Volderi da ġejna.
Minar loan qed Mbagħad ngħidlek għandek ejjen. ħafna spejjeż, għax dawn Żgur, mbagħad mhux hekk. il-daw minn tikrilhom ikissru lek hemm, ikissru lek Le, hawn. titnaqqas u maintenance, u da. il-15% taxxa. Mhux hekk, eżatt. Volli fil-verità, ifhimni, l-affarijiet mhux sbieħ daqs kemm jidhru. Daħan ngħidlek min jiflaħ ħafna, min ikollu Min jiflaħ ħafna u min ikollu jixxi mit-flet, ġifieri, dak orraj, dak ser tajjeb, għax dak da. Ma minn pereżempju ħafna minnhom ħadu l-bajtu let. bl-idea ta' Joseph Muscat, u Mala mhux hekk le, wieħed li mill-ħadd. kulħadd isir senjur żgħiru. Ħafna nies daħlu għal biex jixtru proprjetà u jikru. Għamlu ġenna. Jiena fil-fema tiegħek. Għaddar, un bat ma tmaħħelħux, bat ma waslux. Ħalon ta' 200,000 da U min ħajġi jafu. 500,000 u voldi da biex tiġborhom u għak Ħafna ikun hawn nies. kriżi. ħafna nies per esempio għaw id-dar biex l-għaw il-flets ma waslux biex jibnuhom. Għax imbagħad per esempio jew naqsitilhom il-paga jew forsi mhux hekk. job u da. U issa x'jagħmlu? Le, Ġifieri din din il-mentalità ta' manieta. Ser senjor malaj. Kienet ġifieri. Erna xiet għal ftit żmien biex ngħidu kollox. Għal ftit nies innexxiet. Oskur, la dubi dak dejjem ħajkun Għadhom hemm sallu. Imma ħafna nies u kienet a bitter pill to swallow. Le, ekku. Issa, qed naraw ukoll naħseb, mhux naħseb żgur fil-pajjiż, sfreġ u sħiħ fejn jidħol l-ambjent. Voldri prattikament ma nafx jisu jien kull siġra li jaraw bil-vendikazzjoni jaqalaw anke ma tkunx qed ittellef xejn. Bini li sar bla pjanar f'ċertu postijiet, toroq jitkisru jerġgħu jinqalaw għandna l-imsida hemmhekk fejn il-baħar naħseb qalat 4 darbiet. Il-Ministru mar 3 darbiet jagħmel opening issa ħajerġa' jagħmel voldi għax reġgħu qalaw biċċa, probabbli jerġa' jmur jiftaħ. Issa, u meta naraw da kollu. Però mbagħad fl-istess nifs il-gvern jiftaħar li ħajhom fuq da 750 miljun fi Project Green. Għalfej, però kull biċċa u diżet li għandna u Green Area l-ewwel nibnu fuq ankisru nagħmlu. U mbagħad ta' parsi għamilna park li xorta da biex tara siġra tipo wieħed għax da konkrita jagħmlu jgħidlek open park u open space. Ma taħsibx li ġennata għandek jisu xi ħaġa lesta li n-natura mlitilek. Dik tkissera biex imbagħad fuq 750 miljun fi proġetti. Suppost dejjem ovvjament suppost. Fimni di Project Green u xi white elephant toħra pal tat-toroq di ju. Ta' 700 miljun. Ħafna minnhom dawn huma proġetti eżistenti. Per esempio, kien hemm xi ġnien daqsxejn mitluq u jerġgħu jirranġaw daqsxejn. Mbagħad jgħodu jħabbru l-fetħuħ, mu veru xi. Biex fuq 750 miljun. Ma ġifieri ovvjament hemm ħafna affarijiet wieħed irid jara jinvestiga daqsxejn di minn taħtu. Imma hija naħseb xi white elephant oħra. It-toroq hu dejjem jinqalgħu inkonvenjent kbir enormi għal kulħadd. L-ambjent dawn ma jagħtux kasu għaliex il-pajjiż huwa letteralment ħajġek mid-developers u xi. Dawn ma temexxu. U investimenti l-qalu ta' qabel l-elezzjoni tipo metro tiftakar l-opening tal-metro. Possibbli biex issir hawn Malta. Anki daw li qed jipproponu ta' da xi inġiniera. Ejja, le possibbli. Qed jipproponi xi sistema, xi rejt ma nafx. Taħt l-art. Taħt l-art. So kif ħadd tagħmel għadi, kif ħadd min tista' ssir, imma dum 20 sena u 30 sena. Kif hemm Tani naħseb li daqshekk issa m'hemmx. Avolja hemm problema kbira ta' connectivity hawn dexe. Jien intla spiss ġifieri. Jekk pereżempju vapur wieħed ma jaħdem xew jittardja da ġifieri kriżi kompleta jkun. Għax ħafna xtraw ukoll hemmhekk. Dik oħra ġifieri ħafna nies imbagħad għandek ħafna ipokrazija, Għax kulħadd jeqret kontra l-ambjent, mbagħad huma kulħadd ma rix tiflettaw dex, mela allura titkellimx. Żgur biex jagħmel il-flus u mbagħad hemmhekk minn għalih ħal-kwiet, minn għalih ħax issawwol ġiet problem hemmhekk. Hemmhekk l-istess, jiena il-weekend li għadda kont hawn dex ġifieri, kont hemmhekk. U kont qed noħu kafe bil-kwiet nara l-logħba tal-premjera wara nofsinhar. U qiegħed hemm fir-Rabat hemm Pjazza San Franċisk, sħajlt li qiegħed xi Mogadishu ġifieri. Għax ma tarax hawn xi wieħed jew Malti uħlif barranin ma tarax. Le fodri għandhom l-istess problema li għandna hawnhekk. Issa qiegħed il-ħamru. Le, mhux hekk. Jiena mhux qed nitkellem mod. Le, mhux hekk. Qed nitkellem ngħid Fatti, Voldri, għalhekk ukoll naħseb nerġgħu mmorru daqsxejn fuq il-popolazzjoni li bellawna li hawn. Għax dak jgħidu li hawn 110,000 ħaddiem għamilhom 200 ħadrit bin-nisa tagħhom u kollox. Ħaddiem dawk, ġifieri.
Li għandhom ġob jista' jkun li jkun hemm dipendenti ta' Enti naħseb, mhux naħseb toħroġ bħali u bħal Maltin, ngħidu kważi b'kull post ta' Malta tmur mixja, il-Maltin f'minoranza tarhom, assoluta. Aħna n-naħa tagħna ta' Sliema Gżira, San issa- Ġuljan, u qiegħda tgħid biex tara Malti. U terġa' l-istatistika uffiċjali qed tgħid li wieħed minn kull 3 barranin huwa Ewropew. Naħseb jiena kulħadd tajneh f'fuċċu Wieħed minn kull 3. Tagħmel sens, 2/3 ġifieri. 2/3 huma barranin. third continental. Jien naraħħom iktar li hu minn Taħseb? 2/3 imma Ma somma laqgħu ħafna Taljani u Spanjoli hawn, ġifieri. ma n-numri huma U żgur iktar Skandinavi, milli da. huma. Issa hemm ixju oħra li donnu qed dal-aħħar. Il-gvern ilu jippompja l-ispeċi da jemmen fil-libertajiet tal-individwu, insomma, u daħħal id-drittijiet ċivili u da kollu minnu, però fl-istess ħin mbagħad qed ikun hawn restrizzjonijiet meta wieħed jitkellem. Għax da qed tellaw nies il-qorti fuq diversi każi, min għax forsi ħalla kumment fuq Facebook, min għax tkellem jinnaf li jemmen forsi fil-Bibja u li tista' tagħmillu xi ħaġa. Inti temmen vera fil-freedom of speech inti bħala ġerad li kulħadd għandu dritt jitkellem mingħajr ma jkollok fl-aħħar mill-aħħar konsegwa għax inti billi tgħid li tista' titkellem u mbagħad tittellan il-qorti għax nitkellem, naħseb fil-verità mhix freedom of speech jiġi, u anke wkoll naraħħa jien fuq ix-xandir eżempju nazzjonali. Maċ hemm dawk id-debates li jkunu jaħarqu bej partiti, bej opinjonijiet differenti. Naf, sammu xara bank. Bittajb jew ħażin kienu kollu diskussjoni taħraq. Ħafna drabi. Le, freedom of speech ma Ma nafx li hawn. spiċċa jien naraħ Għaliex l-spiċċa. illum anki tittoqgħod attent kumment ta' titkellem. Facebook itellawk il-qorti fuq hate speech. Kollox sar hate speech illum, speċjalment kontra dal-minorities u hekk, ġifieri ma tistax titkellem illum tittoqgħod. Għax vodem ma tara l-lista fuq xiex tista' titkellem fil-verità kważi ġejna. Ġifieri hawn kontradizzjoni jew freedom of speech, Jew għal kulħadd, jew eżatt. jew di, fodri naħseb di hija problema wkoll. Le, ġifieri jien naqbel li ma tistax titkellem. Ġifieri anki jien biss nqgħod attent ħafna fuq il-page jekk nara xi kummenti Titħassarhom kontra mill-ewwel ħassarhom. anke fodri. Ġifieri tit- għax tispiċċa teħelin ta' ġifieri. Eżgol, le, mhux hekk. Jien għalija l-fatt li fodri jiena wkoll illum li nagħmel dal-programm u ġieli nagħmel affarijiet oħra. Il-fatt li tittoqgħod taħseb qabel x'ħadd ikteb ukoll fil-verità m'għandekx freedom. Nemmen jien għax fodri hekk nara ħaġiet l-affari. Li Le, le. għal-affarijiet żgħar kulħadd jieħu għalih. Għadej oħra. U għandna l-kontradizzjonijiet ukoll pereżempju nilleġislaw favur il-kannabis u mbagħad irridu Naħħu s-sigaretti. Naħħu s-sigaretti. Le, U kien hemm xi ħaġa oħra wkoll kontradizzjoni għandihom. Insejx konna kien. ħafna minnhom. Eżempju anki di tal-kannabis, ġifieri, mbagħad għadna narrestaw in-nies, ġifieri għal Żgur, mala, mhux hekk ta' dik hi. monti pjuttost żgħar. Ġifieri, x'in il-liġi di qiegħda in vigore, qiegħda in effett. Le, mhux Ma hekk. nafx hu, ġifieri. Laqas jisu donnu ħadd ma jaf għax anke tmur ġo ħwienet tara l-affarijiet tal-kannabis. Jistgħu jinbiegħu daw ġifieri minn ħwienet. Min jgħidlek Min li għalija min mhux- jgħidlek li Mhux minn ġo clubs, suppost biss Jien jistgħu akmel jinbiegħu għalija, non-profit jien ukoll, organizations. U Ekku. di ġifieri non-profit di. Ġifieri dawn mhux se jagħmlu lih daw ġifieri. Le, bħal BCRS, so dawk non profit ukoll. Hekk din. Fodri. Insejna nsemmu għadi. Ma nikkapola furiju. Testa tgħid li kienet suċċess. Fimni, jina fil-bidu, ovvjament, id-dejqek għax t-toqt muru da, pero jina najt għalija issa sirt nużaq sistema ġifiri, biex nirriċikla. U to be fair, il-ħmiċ naqas ħafna fit-toro, ġifiri. Ma Għandek taħseb li xtaħseb għandu ikun hawn iktar magni għax ħafna jgerglu l-magni u ma jaħdmux. Jo, u ma tagħmel sens għall-ambjent toqgħod iddur xi sitta biex issib waħda taħdem bil-karozza fodri. Ta' bħala monti. Le, kien hemm pereżempju żmien. Jew li issa ħajalquhom fil-għaxija. Ma insomma dika fim ħabbar residenti u huma jagħmlu ħafna ħsejjes. Ġifieri dika għandu jkun hawn iktar. Min għalija pjanat li jkun hawn iktar magni, però mbagħad huma jieħdu lek l-ispazju, ġifieri. Tittara fejn ħadd għamlu kollox. Però hija sistema naħseb the long run in-nies talmu wkoll biex ikunu iktar. Li tarmi ovvjament u tħammeġ dejjem Għax aħna ħażin. rajna mbagħad il-problema kbira ta' żibel li kellna fis-sajf. Żgur. Ta' kien hemm dak il-bar nies kollha turisti u nies li ġew għal da. U l-gvern għal poter tal-konsill li minn ta' ix Eżatt, principal ħadu u għamlu pudina bħal ma Allura, jagħmlu ġifieri, ħafna.
Ġifieri dik kienet xi oħra, u ġifieri nittamaw li wieħed issa jara kif. Solvuta nisperaw. Ah. Mela biex immorru lura daqsxejn fuq ix-xandir nazzjonali għax jien nemmen li dak l-unika stazzjon li suppost da għandu jkun fair ma' kulħadd. Indipendenti, voldri temmen fiex temmen fil-vera għandu kulħadd ikollu spazju. Naħseb jiena voldri anke kemm morru fl-assurdità li xi ħadd jgħidlek innaf id-dinja kwadra u l-ħor id-dinja tonda, kulħadd għandu dritt jitkellem issa ovvjament u mbagħad jiġu n-nies esperti jien nemmen li jekk temmen verament f'xi ħaġa u għandek il-provi dik ma narax għalfejn għandek tibża minn xi ħadd li ħajġi jgħidlek id-dinja ċatta. Suppost ħadd idħnu bl-argumenti li d-dinja tonna, imma donnu qed immorru l-istess fuq ħafna affarijiet ċensura jew ma niddiskutux il-programmi li jkun hemm ħafna drabi huma ovvjament pro il-gvern, anke min jippreżentahom u hekk voldi li naħseb huma ċari jiena. Jinkwetak dal-fatt li speċi x-xandir l-unika suppost fejn jinstamaw il-fuċijiet kollha m'għadux hekk. Mhux għax xi darba kien 100% indipendenti imma x-xandir ikun hekk, però naħseb preżentement huwa kompletament favur il-gvern. Jekk għandek ġurnalisti kollha ġew mis-super pretendi. Anke min jippreżenta l-programmi ta' suppost diskussjoni ta' pars indipendenti mu veru xejn, ma tarhom anke il-line of questioning tagħhom. Mela, jidher ukoll li speċi ħa nitkellmu fuqek. Enti ovvjament titfa' ċertu artikli li ħafna drabi għax da fl-aħħar mill-aħħar qisu dejjem il-gvern ikun kritikat, ta' bħal meta kien hawn il-gvern ta' Gonzi u ta' qabilhom tikkritika l-gvern għax qed jieħu deċiżjonijiet. Taħseb però li ikun hemm wisq attakki personali u speċi donnu ma jiġri xejn. Għax donnu anke għaddi tal-hate speech skont min jagħmilha. Jiena personali rajt kummenti u naħseb anke Mario kien raħħom kien hemm kummenti fuq din minn nies prominenti jajru il-terita bormla għax inti raġel kont u raġel għadek u da ħadd ma resqhom il-qorti daw. Issa ktej nofstakel minti jew jiena. Terry ħabib tiegħi ta' ġifieri u nikkorrespondu anke fuq aħbarijiet ġifieri. Ejju jolena nduma li jtella ħafna tiegħek. Ġieli kopja l-affarijiet tiegħi u insomma. Għalija. Ma naħseb daka u jew hi titressaq każ u ġifieri nimmaġina. Imma ġieli jiena eżempju is-sena l-oħra kien hemm minn għalija fuq xi 300 każ il-pulizija ħadu passi daw għax darilhom li jridu jieħdu passi kien hemm xi artiklu kien hemm xi barrani għamel xi crime u da taf kif jibdew jagħmlu l-Malti bagħtu ħlura bagħtu hemm qabdu tellaw raw il-post kollha u tellawhom huma voldri naħseb jien skont min irid u vera forsi xi ħadd irid jagħmel rapport imma Taħseb tagħmel rapport. Jien nista' nagħmel rapport kieku, kieku nagħmel tax kemm nagħmel rapporti. Ma nasibx li nagħmelhom. Le, jien ukoll jien nemmen fil-freedom of speech li m'għandekx ovvjament. Però sakemm ma jaqgħux person mbagħad jekk ikunu personali u b'sata. Le, mhux hekk. Tibblokjom u tibbenjom il-page u ma għadux dejqu. Mbagħad dan kun hemm min jibqa' għaddej. Le, l-istess ħaġa folder jispiċċa u jaqaf ir-radikolu fil-verità. Mbagħad inti tarenti u kif ħadd iċċensura. Mela, inti taħseb li dan il-pajjiż fil-mod li kif qegħdin preżentament, voldri insemmejt l-overpopulation, traffiku, toroq jinqalgħu. Taħseb li b'xi mod jista' jerġa' jkollna futur sabiħ. Kif xi darba kellu għax da tajjeb niftakru da fil-passat dal-pajjiż kien kważi mhux kważi. Fis-surveys konna niġu l-ewwel tal-iktar poplu content fid-dinja prattikament jew minn ta' qudiemnet. U llum qed ngħidu li n-nies mhux jaraw futur sabiħ għall-pajjiż. Taħseb li xi darba jista' jkollna jerġa' li nkunu għax jien ma tantx qed naraħħom ifhimni l-affarijiet. Ifhem kif skont kif tiddefinixxi futur għal pajjiżi kollha għandhom xi forma ta' problemi u x'hekk, jiġifieri ħafna nies jgħidu għax nitlaq minn Malta ma mhux taqsek faċli ta'. Le, kollhom kien għamil problemi tagħhom, fodri minn kollu problema ta' bini. L-Italja pereżempju nara ħafna problemi. Ifhimni hu il-mixja l-pajjiż ma naħsibx li at some point irid ikun hemm xi forma ta'
ta' deċiżjoni li teqleb forsi anke fret ngħidu l-modell ekonomiku u hekk jiġifieri. Aħna kellna modelli ekonomiċi li spiċċaw, pereżempju l-fabbriki. Żgur le, mhux hekk fil-verità. Ħafna żmien kienu ħafna daw il-tip ta' mass production u mbagħad spiċċaw eventwalment imbagħad morni iktar service based. Li hawn pereżempju orrajt għax inti tgħid li hawn ħafna construction. Però pereżempju proġetti li oġbuni, pereżempju boutique hotels u hekk jiġifieri. Le, postijiet fil-belt. Il-belt pereżempju. raħal. U tirranġu mhux tagħmel tħallihom jaw biex ħadd nies qogħdu jgergru. Le, Għax nagħmel ħalli dar ta' biċċiet, mbagħad jirranġaw u da tiġi sabiħa u ġifieri. Alright, forsi dak il-gentrification ukoll għax il-belt ħafna nies qed jitilqu minn hemm. Għax ma jaffordjawx jqogħdu iktar hemm mhux. Plus li jridu l-postijiet tagħhom għal dat tip ta' żvilupp kummerċjali. Fimni, naħseb hija d-dinja u ma tistax tgħid li għandna. Le, ovvjament kont issa ħanaqbes ukoll daqsxejn fuq l-Ewropa għax aħna parti mill-Unjoni Ewropea wkoll u jidher ċarli speċi. Però preferi dal-pajjiż mill-pajjiżi bħal Maċedonja daw pajjiżi oħra ta' ġifieri u l-Albanija u hekk ġifieri. Għadaw jina mort fihom ġo għadhom għandna 50 sena warajna ta' ġifieri. Le, mhux hekk forsi. Morna ħafna l-qudiem. Għandhom l-ambjent forsi. Ġifieri orrajt kien hemm ħafna affarijiet ħżiena kif qed nitkellmu, però nħoss xorta nħoss il-pajjiż mal-qudiem, ġifieri. Ġifieri bħala standard of living il-pajjiż mal-qudiem. Aħna għandna problema tal-li huwa l-standard of living tagħna, ġifieri. Allura ħafna nies isifru, ġifieri gergru vera. Ma is-safar għandu jkun irdoppja dis-sena. Ġifieri, orrajt biċċi flights ma domx daqshekk cheap. Le, mhux hekk. Imma ġifieri, ma mhux kulħadd jista' jaffordi, imma dik dejjem kienet. Le, dik dejjem kienet. Però jista' jkun in-nies qed isifru iktar għax tant kemm ġejn għoljien aħna li jaqbillek bil-Malti ġemmgħu tmur holiday 4 ijiem. Għax il-prezzijiet għandna daqsxejn naħseb. Le, jien ġieli meta nsifer, ġifieri vera, tiġi kważi jirħas. Milli toqgħodhaw. Milli toqgħodhaw. Jekk ħad toħroġ pereżempju tikol kuljum u da. Le, mhux hekk ovvjament trid. Le, sar expensive ħafna l-pajjiż. Però again, nerġa' ngħidlek. Min pereżempju ħa tajjeb jgħix tajjeb. Jgħix tajjeb, le mhux hekk. Però hawn faxxa kbira ta' nies li mhux qed jgħixu tajjeb. Ovvjament trid tiġi addressjata. Eżatt, ma kif ħadd addressja? Jiena qatt ma niftakar li kulħadd kien jiflaħ joħroġ ukoll. Kuljum? Le, mhux hekk le laqqas jiena żgur 100%. Ġifieri din hija illużjoni ta' li kulħadd ħajġi. Kieku pereżempju għandna żejt bħal qataru jew il-gas kollha sinjuruni, 300,000 hemm nies hemm kollha sinjuri. M'hemmx fqar. Dawk imbagħad terġa' għandhom 600,000 ħaddiem barrani. Huma 300,000 huma jgħixu ma jagħmlu xejn. Sinjuri u l-oħra jagħmlu xogħol. Jagħmlu x-xogħol tagħhom. Aħna idealment hekk irridu niġu. Mhux hekk imma m'għandniex la m'għandna Ma m'għandniex. U laqqas ovvjament kulħadd għandu 4 proprjetajiet li jikrihom u jista' jgħix mill-kirjiet. Naqbżu daqsxejn fuq l-Ewropa għax kif qed tajjeb inti. Problemi mhux Malta biss hawn fid-dinja kollha, però l-Ewropa għandha problemi naħseb jiena mhux ħażin ukoll. Fil-fatt, fix-xhur riċenti kien hemm il-Ġermanja li esperjenzat il-GDP tagħhom dawn niżel. Fatti l-lum l-statistika għandu kun għedin f-recession issa. Uffiċjali, volderi għax ovvjament ikollok żewġ quarters wara xulxin. U l-Irlanda u koll għedin ħassin ħafna. Għandek l-Irlanda. L-Irlanda waqa il-GDP għax l-lum kom xitu. Ma waqa 5.6%. Mis-sena mill-telet quarter tas-sena. Volderi ovvjament hemm il-problemi. Issa eżempju parti għax issa tiġini f'moħħi di. Però eżempju għandek l-ECB. Sawa ta' li jmexxi ovvjament il-euro u hekk. Daw il-hikes kollha li kien hemm biex inti tissellef u anke l-home loans ħafna pajjiżi to be fair Malta naħseb il-banek mollewhomx. Żammew ir-rejt. Ma mhux huma kienu diġà jgħinu. Interessi. Għax aħna qatt ma gwadanjajna minn zero. Le, aħna vera. Aħna baqgħu 4.5%. ħasna. Allora ma stax jola da xu ma teġa kienu priced in. Però daw ħadu d-deċiżjoni li ovvjament jollu l-interessi. Issa da, jekk ikollok balla flus il-bank. Mur tajjeb. Imma il-ħafna nies li l-iktar li jkunu batuti dawk li għandhom il-loans, daw kien hemm eżempju l-Italja minn għalija u l-Ingilterra ikollok loan minn għalik għandek 700 f'daqqa waħda ġik 900, 950. Kien Ingilterra bataw. Da ma taħsibx li fil-verità
żbaljaw li jollew daw. Għax huma ir-rati biex jikkontrollaw l-inflation, no? Però l-inflation, inti ovvjament, Jiminix ekonomist. però sens komun għandek u joġbuk l-affarijiet għax nota li tikteb u hekk. L-inflation kienet sa ċertu punt b'mod artifiċjali għax daw iddeċidew li jidħlu fil-konflitt tal-Ukrajna u r-Russja u jagħmlu s-sanzjonijiet. Bil-Malti hemm xi ħaġa ta' x'imkien biex toqgħod tinkil mara, jien hekk rajta li jagħmlu daw. Jekk aħna kellna bżonn fl-aħħar mill-aħħar il-gass u r-riżorsi tar-Russja. Għamilna naf kemm il-sanzjonijiet għamilna, ir-Russja mhix qiegħda f'recession, l-Ewropa qiegħda. Kenna qoli tal-prezzijiet aħna kif tkellimna qabel kważi rdupjaw fi żmien 4-5 snin tal-affarijiet essenzjali. Allura taħseb li daw jista' jkun jibqgħu sejrin hekk u donnu il-poplu jħallas. U għet ikun għawd batija fl-Ewropa kollha, voldiri aħna naraw ovvjament ta' Malta xedin Malta, però kif qed tajjeb inti. Jekk tara pajjiżi oħra, mhux ir-riċessjoni biss li daħlu ġo fiha. L-għoli tal-ħajju kien hemm l-Ingilterra, eżempju meta minn għalija s-sena l-oħra. Kien hemm pubs il-kont tad-dawl da 5 darbit iktar. Alla ma taħsibx li tkun iktar maturi. Issa tkun imma mhux taqseg gravi. Issa mhux taqseg gravi. Ħasbu li ħatkun għar. Imma mill-ħaqala, ovvjament, u kien hemm miljuni u voldiri taħseb li kultant nsemmejt fil-bidunet problema ta' leadership. Jisu ma kullum kien. Hemm nuqqas ta' leadership anke fl-Ewropa u donnu qed jaraw sal-ponta ta' mneħerhom. Le, definitivament naħseb hemm nuqqas ta' leadership u jiena naħseb il-Parlament Ewropew ukoll huwa għalija l-esperiment politiku tal-Unjoni Ewropea ma ħadimx u anki di tal-European Council u tal-ħafna dejjem jivvintaw liġijiet u biex jagħmlu iktar jobs. Mhux hekk, eżatt. Ġifieri jiena minxettiku ħafna fuq l-Ewropa, ġifieri. Jien nemmen tali ġifieri l-aħjar tkun parti minn l-Unjoni Ewropea bħala pajjiż. Għax hemm ħafna affarijiet ġifieri huma pożittivi. Però bħala leadership mill-lat Ewropew naħseb li batew. Però di biex jiġildu high inflation dik hu l-istess mudell ekonomiku. L-Amerika l-istess, jollu l-interest rates. Kolħat l-istess, ġifieri dik hija t-tattika tagħhom biex jiġildu high inflation. Biex jiġibu l-inflation l-isfel. Irridu jaraw job losses u higher interest rates. Dik hija. Però ma taħsibx. Ma jiena minix ekonomista. Però bħala politika ma taħsibx seta eżempju l-intħil fil-fema tiegħi żejjed li kien hemm fil-gwerra tal-Ukrajna u r-Russja ġie evitat. Għax daħal impatt enormi fuq l-Ewropa fejn jidħlu l-prezzijiet u fl-aħħar mill-aħħar ma ħadna xejn fil-xħadna. Ma ħadna xejn. Ma issa naħseb li fl-aħħar waslet tal-Ukrajna l-Amerika għaltulhom bye-bye. Waqfulhom il-fondi 50 biljun, ġifieri. Waqfulhom il-fondi ġifieri. Jiena naħseb dikha kienet with hindsight kienet kwistjoni ta' bejnietom u ta' bejn l-Ukrajna u r-Russja. Lila ġejja snin. Mhux is-snin, is-sekli ġifieri. Mhux hekk. Ilhom jiġġieldu fuq it-territorju. Forsi l-Ewropa kellha tintervjeni b'mod inqas b'saħħtu, naħseb realizzajna li għaxejn. li battalja mitlufa. Eżatt. U Palma jiġri fl-Iżrael. kont ħansemmilek fil-fatt, jisu għax donnu jien naf jew ma jitalmux. Eżatt mal-li faqqat ta' Iżrael rajna lil von der Leyen u Mezzola jmorru jiġru Iżrael. U da jisna, mhux jisna, ħadu stendaw mill-ewwel u wara li donnu kellhom jisu wara jumejt li jieta ħafna attakki minn kullum kien. Għax daw qabdu ħadu stand minnar fl-aħħar mill-aħħar daw la konsultaw mal-gvernijiet tal-Ewropa xejn qabdu marru u ma jirrappreżentaw l-Ewropa. Taħseb li isa donna ħaterġa' ssir pudina wkoll hemmhekk. Għax aħna ninsew li ġo l-Ewropa minn għalija xi 80 miljun Musulman, hekk mhux iktar. Ġo l-Ewropa kollha ġenerali qed ngħidu li isa qed tieħu l-istent kontra l-Musulmani. Meta għandek 80 miljun jgħixu ġo l-Ewropa, u rajna ħafna protesti, malli da fodri jisu donnu jisir kollox ta' malajr biex konni jisna dawk il-5 minutes of fame. Dik hija kwistjoni oħra tal-Iżrael u l-Palestinjani għandhom dritt tal-art tagħhom imma hemmhekk l-istess u l-komunità internazzjonali ma tistax
ma tistax issib soluzzjoni hemmhekk. Ovvjament dawn daħlu b'saħħithom hemm ġew wara li sar ngħidu sar Mela, mhux jekk sar tal-Ħamas li- massakru ġifieri. Le, da għamlu ħażin. Imma huma ġifieri da tort tal-gvern tal-Iżrael, u għax dan il-gvern tal-Iżrael ma kellu s-sigurtà, dan Netanyahu telab ċertu right-wingers miegħu Mhux li hekk huma le, ekku, esaġerati ekku. Zionisti. U inti mbagħad għandek il-konsekwenza li forsi l-affarijiet ma kinux qegħdin sew fil-militar. U wara x'ġara mbagħad. Umiljawhom daw. Le, Issa ekku, jippruvaw jieħdu tagħhom billi jammassakraw il-popolazzjoni. Huma qed jgħidu li qed jieħdu ħsieb li ma jaqtu ma mhu veru xejn. Le, mhux ħirġin rapporti tal-biża folderi anka l-United Però daw Nations. ukoll il-Ħamas li kollhom ċertu impjanti ħdej skejjel u hekk apposta ġifieri. Le, mhux jekk, le, Ovvjament ovvjament. ikun hemm collateral damage. It-tnej fihom Ġifieri tagħhom. ġifieri dan li tisir effort internazzjonali u biex isir xi forma ta' mediation u ma issa naħseb li sar tard wisq. Naqbel miegħek però li fuq li għat li morna hemm biex għal 5 minutes of fame. Insomma ċertu politiċi. Nkollu, l-karriera Sejrin, tagħhom. anke fuq il-strike ta' teachers nitkellmu fuq kollox nitkellmu ġifieri. Le, le, mhux Biex jekk. naħdu da xejn. Incidentalment ma rajna xejn s'issa fuq. Xej, ħadd ma jaf xejn da, lax ħadu jew mhux ħajdu. Tinsegwija jien u naħseb ikolli xi ftit informazzjoni. Tajjeb, jalla. Però milli jidher milli nista' ngħid li għalissa dom il-bot ferm, ġifieri Volderi. mill-offerta tal-gvern u dak li jridu huma. MUT. Le, jekk vera l-offerti hija ta' 2% naħseb jiena. Ċertament hija ta' 2%. 2% voler nitkellmu daw forsi jizdu 30 euro fix-xahar. Eżatt. Mela, dal-aħħar snin daħlet l-imbirka kelma political correctness. U dej jien naħseb fetħet ħafna iktar ċensura fil-verità. Taħseb li di parti minna għax jien qed nara naħseb fil-verità fil-ħajja tagħna tal-West għaw kollas bej li għandna l-birth rate baxxa ħafna. Bej ċertu valur intilfu b'mod totali. U kull ma kien jonqos di, l-ispeċi kważi laqqas tista' titkellem. Għax kulħadd jgħidlek li isma' ħak titkellem ħadd offendil dak, ħadd offendil l-oħra. Taħseb li tajna ħafna drittijiet imma dmirijiet neħħejnihom kollha. Allura ovvjament qed naraw dal-kollha s'issa fis-sistema tagħna tal-ħajja. Nifhemu. Għammus affarijiet li qed jinbidlu anki fuq affarijiet morali, ġifieri toqgħod attent kif titkellem, kif konna qed ngħidu, ġifieri. Naqbel li l-affarijiet sirt ma tistax tajt xejn, ġifieri tittoqgħod lura, ma tistax tkun kritiku, jaħdu affiża, ġifieri. Hija sitwazzjoni f'dak il-lat ġifieri morna lura ħafna. Issa, taħseb ukoll li l-Ewropa kif inhi illum jekk mhux ħajkun hemm ukoll tibdil hemmhekk radikali, ħajspiċċa jkun hemm pajjiżi bħal l-Ingilterra u hekk joħorġu minna. L-Ingilterra ġaħxu. Ovvjament, jkun hemm iktar bħalhom u jiddeċidu li joħorġu daw. Għax jibdew jaraw li isma' hawn ħafna ntħil, fil-verità daw ħafna mill-affarijiet li isiru għax qed timponihom l-Ewropa. L-Ewropa x'hekk bħal Volderi eżempju tal-abort eventually tispiċċa tidħol jiena li xorta diġà kważi daħal imma forsi mittieqa s'issa għadu mittieqa. U affarijiet oħra, volderi iġaluk qisu l-indipendenza tal-pajjiż fil-verità ħadu jilek. Jien personali jiena m'għandi xejn kontra eżempju żwieġ ta' bej koppji tal-istess sess, imma għalfejn għandha timponijilek li hu. Hekk naħseb pajjiż jien ma jridx, imma faħam l-aħħar mhux huma. Suppost ngħidu li nemmnu fil-libertà aħna. Diffiċli tirrispondi għal dak tip ta' domanda. Meta mbagħad jisiru polls f'pajjiżi pereżempju bħall-Olanda, xorta l-maġġoranza tajt li tibqa' fl-Ewropa, ġifieri anke fl-Italja. Forsi għandek il-pros u l-cons. Da jiġu wkoll minn weak leadership fil-pajjiżi, ġifieri għadna kollox. Le, mhux jekk. Politiċi huma weak ġifieri. Anka ħafna eżempju qed joħduha sorpriża issa li qed jitilgħu il-farrajt tal-Olanda. Dan huwa sintomu kellek leaders ġifieri. Le, hemm ċans għax ovvjament li fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew nasab naraw xi sorpriżi. Konna.
Mbagħad naraw x'jiġri. Eżatt, ġifieri n-nies huma diżillużi mhux naħseb bl-Ewropa biss, bil-politiċi kollha. Lokali wkoll, bil-politiċi. Bil-politiċi kollha across the board, ġifieri. Ovvjament inti mbagħad tara qisek l-unika tama li dik tibda tarhom f'daw it-tip Aħna ta' Malta politiċi għandna l-Prim Ministru. Le, laqqas dik kellna l-iskandli tal-liċenzji tas-sewqan u hekk. Insomma jiġri xejn hawn. Anzi, għal speċi dejjem kienu jiġru, allura jibqgħu għaddejjin kollox. Ma xumma kemm dorrijin daw, skandli bissu. Le, volder imbagħad n-nies ovvjament jibdew. Għax huma tgħidu għax iridu jagħmlu l-favur, għax dak xogħol ta' politiku. Allura mela nqogħdu hekk, u noqogħdu ħadd jagħmel il-favuri, daħlu nisma' l-gvern, intu għam il-social housing u da. Ħafna minnhom ġifieri għalhekk qed jiġrilhom hekk in-nies, għax in-nies l-ewwel wadhom ħafna affarijiet il-politiċi. U mbagħad meta jkunu fil-gvern daw siru inaccessible. Mhux hekk. Mela, l-aħħar domanda. Għandek xi appell forsi li tixtaq tagħmel fl-aħħar mill-aħħar lill-awtoritajiet biex ikonna Malta aħjar li jixirqilna. Naf li ma tantx ħajjisimgħu, anzi, probabbli jagħmlu bil-kontra li tgħid inti imma. Jiena tantx ħobbuni lili. Ifhimni, l-appell huwa li biex ikunu iktar professjonali u f'xogħolhom ħafna nies, ħafna nies min qed imexxi huma nies kapaċi. U li mhux ġifieri l-iktar ħaġa importanti li f'awtoritajiet u affarijiet entitajiet tal-gvern u daw li jmexxu ikunu nies kompetenti u kwalifikati. Mhux taqbod tappunta xi ħadd ta' 28 sena kap ta' awtorità mingħajr esperjenza ta' xejn, għax huwa membru parlamentari. U dak qed naraw kemm Alla ħalaq minnhom. Ġifieri inti l-ewwel toqgħod tikkritika saret kritika għal Rosjenko tajjar għal-ġob fantasma li kellha ġifieri. Mbagħad inti flok tajt tallimt il-lezzjoni b'daw l-affarijiet u tappunta xi ħadd bla esperjenza bħala ċermen ta' awtorità. Jista' jkunu bniedem kompetenti, imma naħseb kien hemm iktar nies kompetenti. Waħda mill-wedit elettorali ta' Joseph Muscat kienet li jsiru bl-interviews dax-xogħlijiet. Ġifieri da iridu jieqfu daw tip ta' political appointments u l-pajjiż qatt ma jista' jimxi l-qudiem hekk. Jiena perswas li hawn ħafna nies kapaċi. U l-ħasra li biċċet minnu għad nies kapaċi jew jitilqu jew kumpaniji privati. Jew ovvjament imorru mal-privati għax imħallsin aħjar darbit iktar. Però tista' jkollok pereżempju technocrats, konsulenzi li jmorru li jagħtu pariri lill-gvern. U li nagħtu kasom, ma mhux ovvjament kemm ituhom il-paħa mhux jieħdu deċiżjonijiet populisti. Naħseb dik ħaġa importanti li ma jieħdu deċiżjonijiet populisti. Le, ovvjament. Biex jiffavorixxu ovvjament il-bażi politika tagħhom. Mela Ġerard, nirringrazzjak ħafna tal-li kellna diskussjoni interessanti u nerġgħu nintaqgħu is-sena d-dieħla għall-ajri anke qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew naraw l-andament kif ikun. Ovvjament għax inti tagħmel ukoll xi surveys ikollok xi polls u xi informazzjoni interna li dik foldri żgur ikollna programmi oħra interessanti. Nirringrazzjakom ħafna tal-li kontu magħna llejla u nħeġġixkom biex tkunu magħna terġgħu l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.